illi nara li minn sbieħ il-ġurnata qiegħed niekol kull ftit sigħat. Kemm jien aħjar issa illi ngħid l-ewwel ikla tiegħi f'nofsinhar jew fis-siegħa. Mela jiena għandi ikla waħda preparata pereżempju għal fuq ix-xogħol. Jew għandi ikla u snack jekk inkun ħandu mix-xogħol. Meta nasal id-dar imbagħad fis-sitta jew fis-seba' ta' filgħaxija pereżempju niekol ikla oħra tkun normalment ma tfajla fejn hemmhekk qed nieħu il-porzjon liħor il-kbir. Mela ħadd ikla mdaqsa f'nofsinhar jew fis-siegħa. Ikla imdaqsa bħala dinner filgħaxija in between ħadd snack jew tnejn illi seta' kien pereżempju xi frotta u xi ftit lews għal-mod tal-kelma, jew xi Greek yogurt sant l-aħjar b'naqra peanut butter wieħed mill-favoriti tiegħi. Mhux dejjem ikun l-istess, varjetà. Però kemm għandi inqas stress, kemm għandi inqas ħin ta' preparazzjoni issa għax qed nagħżel ikel illi ngħid insajjar darba jew tnejn, jiena personali nħobb nordna mingħand nies anke li naf x'qed jagħmlu li fl-ikel, jasalli l-ikel daqqa d-dar daqqa l-uffiċċju u filgħaxija mbagħad inħobbu nagħmlu ikla minn tagħna insomma. Imma matul il-ġurnata għandi dak l-ikel illi naf x'qed nikol li huwa preparat. Tgħidli kulħadd jippreferi li jażillu li jasallu take away ngħidlek le. Ngħidlek anzi, jekk inti għandek iċ-ċans issajjar, naħseb hija esperjenza sabiħa li tqatta' ftit ħin issajjar għax anke żommok okkupat. Ħafna nies Karl, u ħana naqlek bdi, illi jinfexxew fl-ikel jew iduru għall-ikel għax mhumiex okkupati, mhumiex busy. Jekk inti m'għandekx tagħmel, tgħid x'ħan naqqar, tgħid x'ħan jieħu. Jekk tkun id-dar iżjed tiekol. Rajnija fil-pandemija. Ija, dan huwa fatt. U forsi disħana qed taffettwa lil ħafna nies li jibqgħu id-dar ukoll. Jista' jkun.